Il-pjan strateġiku tal-Università ta' Malta għal 5 snin li ġejjin huwa msejjes fuq 3 pilastri tal-għarfien, il-ħiliet u l-bidla. L-istrateġija ġiet varata l-ħamis fil-binja tal-laboratorji tal-inġinerija dedikati għal riċerka u l-innovazzjoni, temi li huma riflessi b'mod konsistenti fl-istrateġija 2026-2030. Fid-diskors tiegħu ir-rettur tal-Università, il-Professur Alfred Ġejvella, appella lill-akademiċi u riċerkaturi f'Malta biex ifittxu li avvanzaw l-għarfien li minnu jibbenefika l-pajjiż, għax fi kliemu jekk dan ma jsirx minnhom huwa se jsir minn ħadd aktar. Ma ninsawx li it-taxpayer iżomma l-Università, meta ngħidu l-Gvern, it-taxpayer ġifieri, allura aħna għandna nkunu lejali lejn is-soċjetà ta' madwarna billi nagħmlu dik ir-riċerka li għandu l-aktar bżonn din is-soċjetà. Tem oħra li spikkat kienet l-intelligenza artifiċjali u l-bżonn li l-Università tadatta għal din ir-realtà ġdida li bidlet id-dinamika tat-tagħlim u fetħet possibiltajiet ikbar għar-riċerka. Impossibbli li tgħix speċjalment fl-ambitu ta' riċerka u ta' tagħlim tgħix mingħajr ma tikkonsidra x'qiegħda tagħmel l-AI, x'tista' tagħmillek l-AI biex tgħinek tagħmel ix-xogħol aħjar. Għali madankollu din tista' wkoll tintuża ħażin meta pereżempju student jipprova jgħaddi xogħol miktub bl-AI bħala wieħed tiegħu. L-istrateġija kienet mibnija wara konsultazzjoni wiesa mad-dekani u d-diretturi tal-fakultajiet, l-akademiċi u l-amministrazzjoni, kif spjegat il-prorettur Valerie Solers. Kien hemm il-fuq minn 160 laqa li nkont qed nagħmel ma' diversi gruppi ta' nies. Minn sena l-oħra, daqqa naraw fiex qegħdin, daqqa fejn taħsbu li għandna mmorru. Matul il-5 snin li għaddew l-Università kellha żieda globali ta' 15% fl-istudenti, waqt li l-istudenti internazzjonali żdiedu b'180%. Kellha wkoll żieda ta' 106% fl-istudenti li kisbu d-dottorat.